Iż-żmien tal-miliet huwa żmien ta' ferħ, festi u rigali, imma ma nistgħux ninsew ukoll li eluf u eluf kbar ta' persuni għaddejjin minn mumenti diffiċli f'pajjiżna stess. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li f'kollegament fuq Net FM għamel referenza għall-ikla tal-Caritas għal min jinsab waħdu li mistennija tilqa' mal-500 persuna. Ma dawn għażiet ukoll il-mijiet ta' familji li se jispiċċaw barra minn darhom minħabba raġuni jew oħra u ma jistgħux isibu postijiet alternattivi b'kirjiet raġonevoli. Dawn huwa sitwazzjonijiet tura l-ikbar eżempju, l-ikbar warning light, red light illi hemm ħafna xi jsir fis-soċjetà. Hemm nies li għadhom lura, hemm nies li qed ibatu. Adrian Delija qal li huwa għalhekk li l-politika tal-Partit Nazzjonalista dik li jkollna soċjetà li jimpurta u li l-mudell ekonomiku tal-pajjiż ikun wieħed li ma jwassalx li wħud jiffangaw u oħrajn jaqgħu lura. Għala politiċi mbagħad għandna responsabilità mhux biss li nipparteċipaw f'attivitajiet bħall-istrina ħalli s-soċjetà tgħin u tkompli fejn suppost jagħmel il-gvern imma naraw xhur fis-snin li ġejjin verament ikollna sistema taħdem fejn kulħadd jingħata opportunità l-istess. Fl-istess waqt li tat nies qed ibatu, il-Gvern Laburista huwa mifni minn skandlu wara l-ieħor. Fost oħrajn Adrian Delija rrefera għal każ ta' Neville Gafa li jinsab akkużat li rċieva eluf ta' euro għal ħruġ ta' viżas mediċi lil barranin. Waqt li l-Ministru Chris Fern keċċa lil Neville Gafa, il-Prim Ministru jiddefendih u saħansitra jiddikjara li qed jaħdem b'mod volontarju f'Kastilja biex akkosta kollox iżomm postu. Meta jkollok Prim Ministru li għandu jdej marbutin. Naħseb il-Prim Ministru staġi maqbut between two stones, two hard places. Għandek minnaħa ċat bħal Fern li qed jgħidlu sma' ħażin daqshekk, bħal Bartolo li qed jgħidlu ħażin daqshekk, Konrad Mizzi jrid jitlaq u diversi oħrajn. Mbagħad għandek oħrajn bħal Konrad Mizzi li qed jgħidulu isma' int ma sax tiċċaqlaq għax inti mċappas magħna, int ma sax tagħmel dak li trid. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-bżonn ta' inizjattivi effettivi li jgħinu lin-nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol u li dawn jitħallsu kemm huwa xieraq bla distinzjoni. Ma kien hemm ebda pjan kompressiv illi mqassam fuq perjodu ta' żmien maħsub jinċentiva, jara, janalizza, jieħu passi meta dak issa illi huwa ovvju illi diskrepanza bejn in-nisa u l-irġiel fuq il-postijiet ta' xogħol u oltre baqa' dak li kien il-gvern huwa tass fil-konfront tiegħu. Hawn Adrian Delija wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jippreżenta proposti għal soċjetà verament ugwali grazzi wkoll għal diskussjoni u opportunità biex ikunu n-nisa stess li jitkellmu mill-esperjenzi tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu wkoll messaġġ għal poplu Malti Wawċi jinbiss qabel il-miliet. Jekk nafx il-miliet, jekk nafux il-miliet, veru. Il-messaġġ ta' tarbija li ma kellha xejn għas-saqaf fuq rasa li twildet fuq it-tiben ġar. Il-kobor tal-imħabba tal-kuraġġ tat-tama dik it-tarbija ġabet magħha li jien nixtiequ lil kulħadd Maltin u Wawċin qabla kollha.